Il-Prim Ministru Joseph Muscat żar is-sit tal-ħabb il-ġdida tal-BZB fl-Imrieħel. Hemm kien spjegat kif dan il-ħabb se jaqdi kull bżonn tal-kumpanija fis-settur tal-catering minn imħażen sabeħ tal-prodotti lil ħwienet differenti. Kien innotat li ħafna mill-ħaddiema se jgawdu mill-pjan tal-Partit Laburista ta' inqas pis ta' taxxa billi se jnaqqas it-taxxa ta' dħul fuq xogħol part-time minn 15% għal 10%. Kumpanija BZB qed taħseb biex iżżid il-ħaddiema hekk kif il-ħabb ġdid fl-Imrieħel qed jitlesta mill-fażi ta' kostruzzjoni. Spjega dwar dan Brian Friġġieri, direttur tal-kumpanija. Għandna ħafna pereżempju li jkunu studenti mill-junior college u universitarji daw jiġi jagħmlu part-time, allura ovvjament hemmhekk għalihom ikun intermediate job. Però mbagħad ikollna oħrajn li jkunu tiffittxu futur fil-catering, allura anki jiġu jattendu courses l-ITS, komplu magħna u hemmhekk jistabbilixxu ruhom f'dan is-settur. Kien spjegat għaliex dan il-pass ta' ħabb holistiku kien kruċjali għal kumpanija li issa saret a household name. Maqsuma jsuf erbgħa sections fi għandna sezzjoni ta' dry food storage u mbagħad għandna l-controlled temperatures, imbagħad hemm il-production areas li huma segregated skont in-natura tax-xogħol tagħhom, imbagħad hemm il-ħami, il-packaging, nerġgħu storage u shipping. Il-proċess jidħol u ma jerġax lura qatt. Bħalissa l-BZB timpjega mal-150 persuna, iżda l-ħabb se joffri 70 opportunità ta' impjieg ġdid, kemm fuq bażi full-time u kif ukoll fuq bażi part-time. Nkunu tinfittxu nies diversi, min ikollok bżonn il-commis chefs, ikollok bżonn ix-xeffijiet, ikollok bżonn il-head chefs, ikollok bżonn il-cleaners, administration, accounts, sales. F'kull dipartiment, meta jiżdied ix-xogħol ma jiżdiedx section wieħed biss, imma jiżdied id-dipartimenti l-oħra equivalent.